Il-festa ta' San Giuseppe ġib magħha bosta tradizzjonijiet b'mod partikolari dawk marbuta mal-ikel u l-ħelu. L-isfineċċi u ż-zeppoli ta' San Giuseppe jinbijaw fi kwantitajiet kbar f'dawn il-jiem hekk kif fir-Rabat tiġi ċċelebrata l-festa ta' dan il-qaddis. Minflok il-bilinċova kif ikunu l-isfineċċ tradizzjonali, dawk ta' San Giuseppe ikunu mimlija bl-irkotta ħelwa. Is-Sur Luke Friġġieri Dulċir f'waħda mill-akbar kumpaniji tal-ħelu f'pajjiżna ikkalkula li għall-ewwel darba din is-sena mistenni jaħdmu ma' 30,000 zeppola. Spjega li r-riċetta ta' dan il-ħelu hi pjuttost sempliċi. Xu pastry, taħlita bil-bajt, bit-tqiq u mbagħad tiġi pajpjata fuq karta tax-xema, tinqela u mbagħad tintela bl-irkotta bħal tal-kannoli biex niftehmu. Imbagħad din tmur stadju finali dik tad-dekorazzjonijiet. Finixxjawha bil-għasel, bil-ġellews u bis-cinnamon. Minħabba li jinbijaw bħal pastizzi jiddedikaw għat-ħaddiema fuq il-produzzjoni tagħhom biss. Meta tiġi il-pik tagħha li huwa ovvjament dis-sena ġejja tlieta. Fil-weekend nkunu bejwet uħor 12 mir-ruħ. Meta tkun inqas popolari f'matul il-ġimgħa meta kulħadd ikun xogħol, forsi jkunu 5-6 min-nies jaħdmu fuqha. Wara ż-zeppoli għaddu l-ġira tibda maraton oħra ta' ħelu. Wara l-isfinġa mbagħad naqbdu naħdmu fuq l-Easter, nibdew nagħmlu l-figolli, nibdew nagħmlu l-Easter eggs u l-affarijiet tal-għid. Tiskanta kif tieqaf l-isfinġa kif tgħaddi l-ġurnata tagħha mbagħad tmut isa ħadd ma jibqa' jfittxa daqshekk. Fid-dawl li llum hawn ħafna għarfien dwar is-saħħa u l-ikel Friġġieri qalilna li xorta waħda rari jkollhom talbiet biex din ma tinqelix fiż-żejt. Il-verità meta tasal l-isfinġa kulħadd iħobba kif suppost tkun, allura ma tantx ikollna daqshekk requests li tkun mhux moqlija jew. Iż-żeppola ta' San Giuseppe tniżlet mill-isfineċċ ta' Sqallija li wkoll hi għaġina moqlija mimlija bl-iżbib u l-irkotta. Madankollu l-Isqallin rabtu dan il-ħelu mal-festi tal-Karnival. Malta ħadna din it-tradizzjoni tagħhom u rbatna dan il-ħelu mal-festa ta' San Giuseppe nhar is-17 ta' Marzu li fir-Rabat ilha tiġi organizzata mill-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe għal dawn l-aħħar 500 sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.